Hawn burokrazija kbira f'dan il-pajjiż mhux nagħtu biżejjed valur il-ħajja umana bid-diskriminazzjoni fil-konfront ta' tfal li ma ħadux il-vaċċin. Hekk iddikjarat Manet News illi qasmet magħna l-esperjenza tagħha u ta' wlieda dwar dak li qed isibu ma' wiċċhom numru ta' studenti b'negliġenza wkoll mill-awtoritajiet. Kif jistgħu jkunu tfal jafu li hemm każ ta' COVID u mhux qed jittingħata kwarantina mill-ewwel pereżempju. Jiġifieri hawn tfal li mhux qed iħossuhom komdi f'din is-sitwazzjoni. Jiġifieri dik kollha ansjeta żejda jiena nħoss li hawn burokrazija kbira f'dan il-pajjiż, traskuraġni u mhux verament hawn rispett lejn il-ħajja umana. Hija qalet li b'dan il-mod lanqas qed nirrispettaw l-anzjani tagħna għax l-informazzjoni dejjem qed tasal tard. L-ittra ta' kwarantina toħroġ 5 snin wara. Ta' dan it-tant jiena bħala parent ninsa verament urtata bl-ikraħ. Jiena l-tfal tiegħi kont se nagħmilhom swab test, ċaffit il-111 u għattilhom jekk joħroġ negativ jekk jistgħu joħroġ. It-tfal tiegħi ġew diskriminati għax jiena għażilt flimkien mar-raġel tiegħi li ma nagħtuhomx l-mRNA vaccine. Aħna għandna dritt tal-għażla jiena ovvjament kont nagħtihom il-vaccine l-oħra li hija nħoss l-opinjoni tiegħi iktar safe għalihom in-Novivax għandna kull dritt, però dan għax ma tajnihomx dan it-tip ta' vaċċin aħna it-tfal tagħna ġew diskriminati. Hija tkellmet magħna wkoll dwar l-istat tal-iskejjel fejn saħqet dwar kif l-għalliema u l-istudenti jafu jbatu minn kundizzjonijiet oħra il-qudiem. L-ammont ta' kesħa tal-biża' bil-ventilazzjoni li għandu jkun hemm. Jiena naqbel mal-ventilazzjoni u hekk għandu jkun, però ma nistgħux ukoll naqbżu l-limitu fejn it-tfal u għalliema msiken mhux qed iħossuhom komdi fuq il-post tax-xogħol tagħhom. Daħħa jkollna tfal il-qudiem u għalliema li ħajispiċċjaw isofru minn mart ieħor bħal pereżempju artrite. Intant, persuni li tkellmu ma' Net News saħqu magħna dwar diskriminazzjoni fil-konfront tal-Maltin li jkunu ġejjin minn pajjiżi oħra ta' kif min ma ħax il-booster bil-fors irid jagħmel 14 jum kwarantina fil-waqt li t-turisti le. Mara li tkellmet magħna qalet li ma setax tieħu l-booster minħabba li kellha l-COVID-19 ftit qabel siefret u għalkemm kellha dak kollu mitlub minnha biex tidħol lura f'Malta xorta ġiet mitluba tagħmel kwarantina. L-istess persuni qalu li mhux ikollhom joqogħdu huma biss fi kwarantina iżda anke dawk li jgħixu magħhom huma stqarrew magħna li din ir-regola daħlet minn taħt bil-Maltin issa ibatu din id-diskriminazzjoni fil-konfront tagħhom.